Mela, xanna xi miraklu minn Alla, insomma, laqna l-ewwel staġun tagħna 20 episodju taru marrieħ. Fil-bidu l-aspettattivi għal dan il-proġett kienu pjuttost inesistenti, partikolarment meta niġu għal viabilità popolari u kummerċjali. Partikolarment għanna xtaqna noħol u spazju dialogiku online fej ċertu temi li forsi mhux qed jiġu esplorati taw pjattaforma oħrajn forsi jiġu skrutinizzati b'mod aktar mirqum jew minn ottika differenti u anka li forsi meta jkun hemm ċertu ideat konfliġġenti bejn l-mistiedenti l-approċċ ikun li l-assalt isir fuq il-ħsieb jew fuq l-idea. Il-konflitt ikun wieħed ta' ħsieb minn flok stmerri għalej il-persuna li qed jipproponi dak il-ħsieb. Perswas li hemm ħafna xintejbu fit-tieni staġun, konxu ħafna minn pereżempju nuqqasijiet tiegħi bħal li għandi tendenza minħabba d-dispożizzjoni naqaġġiela tiegħi naqbeż minn ħsieb għal ieħor nħalli din it-trinja ta' ħsibijiet jew taħdidiet li jkunu mietu fuq ommhom nittama li ssibu il-ħin biex teżumawhom u sselfuhom ftit ħajja meta tkun titħattu fil-barijiet fil-ġimmiet fuq il-post tax-xogħol meta tqasmu l-joint fil-comment section ta' taħt. U nasib nistgħu ngħaddu għal xi ringrazzjamenti, nibdew bil-familja tagħna tal-Patreon li jkomplu jiżguraw li dan il-proġett ikompli jissaħħaħ jiġġedded fuq il-pjattaformi kollha li nużaw, jekk hux il-paġna tal-Facebook fejn naqsam il-ħsibiet tiegħi permezz tal-kitba, jekk hux dan il-podcast, jekk hux mill-YouTube, it-TikTok, eċċetera. Nixtiequ li is-sena d-dieħla wkoll inwessaw il-funzjoni tas-sit. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-sponsors. L-sponsors bla dubju jsibu pjattaforma attraenti fej imexxu spiex tal-kelma dwar in-negozju, s-servizzi u l-prodotti tagħhom. Però jiena naf il-proprjetari fuq bażi individwali u s-sosten li jixtiequ juru il-proġett tal-ħsieb ħieles, tal-ħsieb kritiku tal-kelma ħielsa fi xtutna huwa wieħed veru, huwa wieħed reali u għal daqstant inħeġġiġkom biex fejn tkunu tistgħu tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizz tagħhom. Grazzi wkoll li 19 il-mistiedna li tawna ħafna. Ġifieri jiena nħossni f'ċertu ambiti tjiebt grazzi għat-taħdidiet li kelli ma' dawn in-nies. Nisħaq ukoll li kważi kollha kemm mhux kollha tagħma mal-maġġor parti tiġri xi ħaġa pjuttost partikolari meta jiġu jpoġġu bil-qiegħda hawnhekk fej isna jiena u l-mistieden jew l-mistiedna naqgħu f'dan il-baħħ fej il-ħin jisfigura ruħu. Ikollna t-taħdida tagħna u meta feċliċement noħorġu minna, ikun isu kollox għadda f'tebqatajn u għajla tiftakar dak li jkun ingħat u għal daqstan dik il-ħaġa. Partikolarment fil-mistiedna fil-bidu għalija wkoll ġifieri, tikkawża ftit ansjetà li ġeneralment dik l-ansjetà speċa tisfaxxa fix-xejn la darba jaraw il-poddata, anzi dejjem tisfaxxa fix-xejn la darba jaraw il-poddata. Nisħaq ukoll li din l-ansjetà jiena minix imuni għaliha lanqas xejn, bonu rajt kullu sew. Minix imuni għalija laqqas fis-sens li wara 70 sija qudiem kamera nesprimi ruħi bla dubju ta' xejn xi xorta ta' fuck-ups se jkun hemm. Nixtieq nirringrazzja wkoll bla dubju lit-tim tiegħi li vera jagħmlu li ħajti faċli, ġifieri tantu ma professjonali dedikati, juru ħafna impenn, juru wkoll ħafna rispett lejja, lej xulxin, lej dan il-proġett li meta niġi mbagħad biex impoġġi bil-qiegħda quddiem il-mistieden u jkolli t-taħdita ma jibqa' xejn f'moħħi għajr dak li l-mistieden qiegħed jgħid u l-ħsibijiet li jimbtu mill-ħsibijiet isu jinħaloq dan il-feedback loop u spiċċa fil-fatt hemm xi ħaġa naqra sagra
f'dan il-podcast isu la darba nibdew isu il-madwar tiegħu tal-mistieden raħ jisfuma fix-xejn isu xi ħaġa, isa xi dewja minn xi tradizzjoni antika fejn missirietna kienu jiltaqgħu u jpartu l-ħsibijiet jew dak li fehmu fuq l-eżistenza fuq id-dinja ma' xulxin biex ikomplu navvanzaw bħala speċi u din il-ħaġa din l-intimità anke l-fatt naħseb li vera rari li inti tagħmel 3 sigħat, 4 sigħat titħaddet ma' sieħbek mingħajr ma jinterrompik il-mobile, mingħajr ma t-tifel ġebbidlek mal-kalzetta biex toħorġu tagħmlu xi ħaġa, mingħajr interruzzjonijiet biex 3 sigħat, 4 sigħat, 5 sigħat fil-każ ta' Manuel Delija kemm domna 4? Kważi 5 sigħat. Matthew Grek ukoll kien xi 4 sigħat, kważi 4 sigħat. Biex li tagħmel dak l-ammont ta' ħin bil-qiegħda ma' xi ħadd u tiddedika ruħek b'mod sinċir biex vera tifhem dak li huwa tipprova jitrasmettilek hija esperjenza katartika u fuq kollox speċjali. Insomma, jien narakom nitħattu żgur fuq il-paġna tiegħi u ma nafx se jsir iktar insomma fil-pawża bejn dan l-ewwel staġun u t-tieni staġun. It-tieni staġun ġej li kieku tistgħu tħarsu madwar tintebħu li s-set diġà beda jiżarma tama li qed issibu valur, insomma ħafna tajdu li qed issibu valur f'dak li qed nagħmlu, nittama li nkomplu ntukom valur u nittama fejn niżgarraw u jew forsi noqsu jew forsi nistgħu ntejbu tkomplu tkellmuni kif ħafna fil-fatt tagħmlu. Vera nħoss li din il-poddata dan il-proġett qed iservi ta' xi xorta ta' nukleju fej bosta ħassiba nies li fehmu li huma min naf l-iskora potenzjal li għandha bżonn issib il-fidwa tagħha daw din ix-xorta ta' nies li qed jippruvaw isiru eċċellenti, nies li qed jippruvaw jifhmu aktar fuqhom infushom u fuq l-eżistenza qed jorbitaw man-nukleu li sar il-podcast. Insomma, nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja minn qalbi l-fundaturi ta' dan il-podcast li huma jien il-Bone li by the way l-ewwel darba li semmi il-podcast għatlu fucking bro wara l-ewwel 5 mistiedna mhu ħajkun hemm ħadd speċa ta' interess biex in-nies isegwu u llum qegħdin fl-20 episodju nixtieq nissottolinja l-unika darba li kelli żball fil-konfront tal-Bone. Il-ħut l-oħra Mark u l-Wejza żewġ taħwa, żewġ soldati li taw ruhom ġisimhom u ma nafx ma tefawx aktar f'dan il-proġett b'mod partikolari inħossni vera bl-Ingliż il-kelma hija humbled, bil-Malti ma umiljat mhux eżatt dik il-kelma ma humbluljat skont il-Wejza tal-fiduċa li uraw fija il-fondaturi li jatturu fija għandhom li jattissegwu nis tal-podcast, l-sponsors, il-familja tiegħi, il-mara tiegħi li turi ħafna u ħafna fiduċa u sosten li dejjem anke meta jiena nqast mill-nuri fiduċa u sosten li nifsi il-mara dejjem sibta hemm. Dak kollox narakom staġun li jmiss mela. Saħħit.